Il-blokka tal-outpatients fl-Isptar Mater Dei u t-teatri uswali tal-operazzjonijiet jinsabu lesti biex mit-tnejn li ġej jerġgħu jibdew jilqgħu numru ta' pazjenti bl-appuntamenti għal bosta servizzi li kienu waqfu temporanjament minħabba l-imxija tal-coronavirus. Is-servizzi li se jerġgħu jibdew fl-outpatients huma dawk ta' radjoloġija, kardjoloġija, diabete u ħarsien ta' trabi. L-operazzjonijiet li se jerġgħu jibdew isiru huma dawk ta' oftalmoloġija, ortopedija, ġinekoloġija u interventi ta' kundizzjonijiet li ma jistgħux jistennew fit-tul. Dan fil-waqt li se jerġa' jibda jsir l-iscreening għal kanċer fil-Musrana, wara li fil-ġimgħat li għaddew beda jsir ukoll l-iscreening għal kanċer fl-onq tal-utru. Id-Deputat Direttur Mediku Joseph De Bono spjega li d-deċiżjoni tal-liema interventi jistgħu jerġgħu jibdew isiru ittieħdet għabbażi tal-urġenza u l-komplikazzjonijiet li jistgħu jinqalgħu. Qed naħsbu fuq kondizzjonijiet li 50 xhur jistgħu jagħtu komplikazzjonijiet li jekk isiru jaggravaw ruhom il-kull kondizzjonijiet. Pereżempju, mart ta' diabete li mhux kontrollat, ċertu kondizzjonijiet ta' tfal li jekk ħallejnihom ftit xhur jistgħu mbagħad jikkawżaw iktar problemi l-qoddim. Is-Sur De Bono spjega li jekk kif jibdew dawn is-servizzi se jittieħdu l-prekawzjonijiet kollha meħtieġa biex tinżamm id-distanza, fl-istess waqt li jkun hemm kuntatt mill-inqas. Dan se jsir fost l-oħrajn b'sinerġija mal-kura tas-saħħa primarja u telefonati mal-pazjenti għal ċertu dettalji li qabel kienu jittieħdu wiċċ imbuċċ. Barra minn hekk mhux se jitħallew jidħlu qraba mal-pazjenti. Għamilna miżuri ġo l-outpatient stess fejn jkun hemm perspex, fejn jkun hemm il-PPEs, fejn jkun hemm il-distancing anke fis-seating capacity, il-ħinijiet qassamnihom differenti, ġifieri għamilna ħafna miżuri biex kemm jista' jkun ma jkollniex kuntatt bejn persuna oħra, speċjalment la daw il-pazjenti huma at risk, huma vulnerabbli. It-testijiet ta' rutina li qed isiru qabel l-operazzjonijiet se jkomplu jsiru qabel kull intervent kirurġiku. Is-Sur De Bono spjega x'jiġri mill-operazzjoni f'każ li l-pazjent jirriżulta pożittiv għal COVID-19. Jekk l-operazzjoni tista' tistenna dawk il-ġimgħatejn tlieta biex il-mikrobu jilħaq jitlaq nistennewhom, ġifieri mhux se tagħmel meta mhux se tagħmel differenza nistennew. Jekk ma tistax tistenna għandna faċilitajiet biex nittrattawhom b'mod sejf u effettiv. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.